Lajnuna mentalment għajjajt Spiċċajt Monte Carmeli ħriġtu bil-problemi komplejt Iħossni wahdi u ma nafx fejħana terasi Iġġudikat meta nipprova nejn il-dak li qed ibati Iħossni dajjef u bla saħħa ninsab imkisser Kull ma nixtieq nafu li tħobbilek innifsek xi tfisser L-istess suġġett innissel muġuħu ma nistax nitbissem M'għadniex nemmen fija n-nifsi nimxi fi triq ras l-isfel Fix-xifer qiegħed Nistenna l-moment li sit-bidi ta' klart nit-qiet Għandi problema serja u qalbi maqtuwa Ruħi spiċċat u ħeda f'kartu lira bil-demoni jisawduwa Għala jena metta dejjem nejn il-minu fil-bżon Imbata li jen nifsi mux kapaċ il-paċi fija nżom Nishtiq insalvo flakħa noħroġ minn dil-gwerra Et li rima fit-tlaqam nibki u imkisser minn ġewwa Bimla fuq il-mejda l-esti biex nimblaħħom Kif għan ibdan gara titħolom mi u fidi tarraħħom Ma kuġin u siħ bimejda ħjar ingum maħħom Imwel ġenar għan sara li dog tifet iġudi kaħħom Iħossum superjuri u ma jelħux jissalib taħħom Innis fi xifer tijom idejk mux bilsienek timbut taħħom Għalt li għandek talen gbi meta klim tirrimaħħom Għalla jridek għaw biex innis bħalek jissalvaħħom Meċu dal-messagġ għal minn bħali ferut Inkun eżempju għal minn edibati u ma jispiċċax ftebut Muġuħ nara l-missiri li b'saħtu batut fa' Nishtiq nferħek bil-literar nfejja qabel tmut Għajjajt li ta' droga kuljum nkun kullut Les nissakkar ħan nqata minn dal-vizzju mizħut L-ikbar xew għajjajt li droga ntija s-salut Naċċetta nidħol program u ma nibqax iktar fallut